L-erba' filgħodu in-negozjant Yorgen Fenech ġie arrestat għar-raba' darba sabiex ikompli ġie interrogat mill-pulizija b'rabta mal-investigazzjonijiet dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. It-tlieta wara nofsinhar Fenech reġa' ngħata l-police bail wara li skadew 48 siegħa oħra li matulhom kienet jinżamm arrestat. Bejn il-lejl ta' tlieta u l-erba' l-pulizija qalet li Fenech kienet jinżamm taħt sigurtà stretta fl-appartament tiegħu f'Portomaso. Fenech ġie arrestat għall-ewwel darba ġimgħa ilu meta der ħireġ bil-jott tiegħu minn Portomaso. Huwa kien ilu jiġi segwit mill-pulizija għal diversi ġimgħat. Saħansitra bħala prekawzjoni il-pulizija kellha kontroll assolut fil-portijiet u fl-ajruport sabiex Yorgen Fenech ma jitlaqx mill-pajjiż. Intant matul il-jum tal-erba' l-pulizija arrestat lit-tabib Adrian Vella li huwa t-tabib tal-familja tan-negozjant Fenech. Vella eżamina lil Fenech is-sibt meta waqt l-interrogazzjoni qal li qed iħossu ġieħ u ttieħed l-isptar Mater Dei. Kien hawn li ngħata l-police bail u l-pulizija ma setax tkellmu għal 24 siegħa fuq rakkomandazzjoni tat-tabib. Matul il-jum il-pulizija komplet titkellem ukoll mal-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Kambri. L-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia qed titmexxa mill-kap tal-iskwadra tal-omiċidji l-Ispettur Arno, mejjun mill-Ispettur Zara. Brabta ma' dan il-qtil, il-pulizija f'dan l-istadju qed tinterroga biss lin-negozjant Yorgen Fenech. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.